Mela, Sir Simon Debono, sawa? Mela, tista tajdenna daqxej fuq għaliex. Sorry. Fuq il-kwissjoni tal-kera, l-problema li qed tola l-kera. Għaliex taħseb illi u kif tista' titranġa di u x'għandkom xi proposti biex tittaffa din il-problema. Kollega tiegħi Sandro Soltu ma nabba fuq xejn illum qbilt ma' kull kelma li qaluf ħlif fuq waħda. Għal darbtej li l-gvern ma jistax jagħmel hekk. Il-gvern huwa lett mill-poplu, għandkom maġġoranza ma siċċalna ftit kien hemm PF għall-istor, il-gvern jista' jagħmel li jrid. U hemm ebda limitazzjoni tħlif dawk kostituzzjonali fuq dak li ma jistax jagħmel il-gvern. Għawek ħriġna sevi, this is accurate April, ma ħriġta meju, they're about 100 euros more meju. Ġvir mux vera li kera ma baħġ tela, baħġ tela b'mod sparat. Dal-axħar, erba kważi 5 snin daħlu 87,000 ħaddiema, 87,000 ħaddiema barranin. Għanajt daħriġni għamun projections tanat kemmet nikru l-first time renters u proġettajnija fuq kemmen percentax ta' soli nikontrollaw aħna. Hija verifikabbli faċilment, meta wieħed imur għand l-MIA u jmur għand il-portijiet, dal-aħħar 4-5 snin jisaqsihom kemm daħlu nies, jisaqsihom kemm ħarġu nies, dawk in-nies li daħlu ma ħarġux għadhom hawnhekk qegħdin jaħdmu. Right? U l-figura li ġibna 87,000 issa qegħdin nisimgħu li ħajitlu 40,000 ħaddiema hemm talb uffiċjali minn ċertu kwartieri biex jitlu 40,000. Da huwa diżastru totali għal Malta. Rajna il-permess li kien qegħdin joħorġu, qegħdin jinbnew bħalissa 6,000 appartament, ma jistax ikun li għandna suq fejn l-immobilja l-appartamenti huma fissi. Iddaħħal 87,000 ħaddiema f'erba' snin, ħaddaħħal 40,000 oħra u kull ma qegħdin nagħmlu qed nibnu 6,000 appartament fis-sena. Hija demand and supply, the basic Keynesian economics. Disastru totali. Right? Hemm soluzzjoni waħda bit-tnejn. Jew toqgħod fil-ħaddim ma' barn milli jitlu u tibni malajr. Jew tibni malajr id-doppju. Biex inkompli fuq dak li kien qed jgħidilna Sandro, Sandro qed jgħid li qed jiġi 60,000 euro għall-appartament, aħna l-figuri tagħna ma' 50,000 euro for what we call a luxury finish on a 135 square meter apartment. OK, din 92,000 għanda 50% commission fija. Aħna ktijhom li u niblhom lok jien u xorta jkun għadfa dalli 35% liħ. Dawk huma l-kosts tas-settur privat. Huwa veru li s-settur privat għax huwa flus u jgħod attent li ma jkunx hemm ħela, li ma jkunx hemm serq u li kollox isir kif suppost. Jista' jkun fil-gvern dan il-daw. U jekk tara il-National Audit Office meta jagħmlu s-surveys tinduna mxebba knaten, xebba ħadit, xebba affarijiet neqsin, mhux ta' dak li ħalas, ma tpoġġawx fil-post. Ma irid imur ukoll x'drittijiet għandhom il-far, Malta u l-far. U Malta ġew kreati l-far. Bniedem li kellu paga ta' 1,200, 1,300 ma kienx ikkonsidrat fqir. Jekk inti qed tara x'qegħdin iħallsu l-hom ġurnata, qegħdin nitkellmu fuq 20% tal-popolazzjoni ta' Malta. Għax 80% tal-popolazzjoni u jiena nitkellem fuq il-Maltin biss mhinniex qed nitkellem fuq il-barranin għax minn ġew u moġbux imur lura ġo daru. Rajt imma l-Maltin m'għandhomx fejn imorru għax din hija daru. Okay? Meta bniedem jaqla 1,200 u qed iħallas ta' one studio, one bedroom studio 800. Da kif jista' jgħix fuq 400? Għandu l-arms 200 żgur. U da waħdu. Jindaqsek jiġini. Jiġifieri, meta erba' snin ilu, again, għaw xi jgħid, għaw xi ħadd qed jgħid li erba' snin ilu kienu bl-400, mhux veru. Erba' ħames snin u jien ġo naxxar ġo Labour Avenue kelli bil-200. U da aħna għall-Federation kellna direttiva fuq semmi konna nwarbuhom u daw is-social cases, bub inċemplulhom ej isma' daħlet waħda hemm malajr. Right? U kemm bżonn ikkonvinċu s-sit li d-deposit ħalsu fuq medda ta' 6 xhur jew xi ħaġa. Aħna kien hemm safety net. Da safety net sparixxa għas sempliċiment m'għadhomx jeżistu. Jiġi l-gvern parti mill-proprju gvern qed ngħid gvern ta' Malta tam biex insemm ebda partit. Parti mis-safety net tiegħu kienet iserħu l-privat. Dik spiċċat. M'għandix teżisti. U daw l-appartiment daw tal-qamel. Dawn huma dak l-appartiment li ma jagħmlux maintenance fuqhom. Tibda l-lamara titfa' l-imbarazz ġol l-appartament. Da mhumiex li nikru l-barranin,
l-klubba ranin bej 500 għal 900 hektar minn dal prezzijiet li din tarawaw. Right, da li jikri l-Malti li ma jistax jaffordja aħjar. Imma l-obligation u l-fqir Malta m'għandux dritt, sfortunatament fil-Kostituzzjoni ma jandux dritt, ħlief waħda. No person shall be subjected to inhuman or degrading punishment or treatment. Daw il-Maltin li kun għadin fil-kara taħassu 100 euro, 4-5 snin ilu, u issa l-kara tal-għatalt minn 100, aħna, tfajnijom fil-faqar. Right? Daw kellom juħorġu mid-dar, right? Jena għandi rekord ta' 900 garax li għet jintużaw bħala residenza. 300 minnum, 290, kontrollajtom jien personali. Bla toilet, bla dawl, bla ilma, bla xej. Flart jamlu l-kartun li ġibu mill-supermarket. U mhijiex ħrafa. ċertu konsilli bħal Marsa Skala hemm problema kronika u issa fimt għaliex hemm problema kronika. Il-konsul lokali maru penġa parking bay. Qudiem il-garax. U bdejt nara kif jista' taħt l-art ikun hemm parking bay qudiem bib. Kien inserta saqsejt wieħed u kien hemm konsillier. Qatlu x'inhi din? Għalli għax daw qed jikkomplejnaw? Lilla għat jiexu n-nisfiħ, għallin għas jista jiparkaw l-karozz għoddim il-bib. Uġili jiparkaw l-għas biex jista għax il-bib jiftaħ għal-ġol komun. Għas biex jista jitlu, jidda mux għaffariet, mux marufin, daw għaffariet l-għeddin naħbu, Maltin. Barriċ nkun rassist, ma jinteressan għax fil-barri, għax di Malta, jien Malti, u daw kista jmorru l-għura minn fejġaw, jek mux għet joġobom. Il-Malta ma jista ximur imkien, għax Malti jiet, ma nista ximurru l-Albanija. Il-ġveri hemm obbligu kostituzzjonali fuq il-gvern u intom meta tiġu titilgħu tbussu l-bibja u tieħdu li tipproteġu l-kostituzzjoni. Li aħna we do not subject Maltese people to humiliating and degrading treatment. U li inti qiegħed kwiet hemmhekk qatt ma tilħadd, qatt ma saq tilħadd, qed tħallas ittax, qed taħdem, u mbagħad daqqa waħda tispiċċa bla dar mingħajr m'għamel xejn ħażin. U tispiċċa tmurtejx f'ċertu każijiet f'garaxxijiet mhux kollha għax jien għandna f'900 biss. Right, we are subjecting them to inhumane and degrading treatment. Da għandhom dritt kostituzzjonali that they are not subjected to inhumane. U intom il-protezzjoni, intom l-nies li tipproteġu id-dritt kostituzzjonali. U wara kollox hawnhekk għandkom xi disa quotes hawnhekk. U kull darba nies ta' stoffa, nies ta' importanza jgħidu aħna. A society and a nation is judged on the basis on how it treats its weakest members. Cardinali, ta' South Africa, Bernie Sanders, socialist, Martin Luther King, il-Papa, all right, Mahatma Gandhi. Jiġifieri, aħna hekk qed niġġudikaw Malta dal-progress kollu li għandna and the weakest members. Nistaqithom bħal Sandro bħali, m'għandniex bżonn protezzjoni għax nafhom fejn daraħna. Aħna qegħdin fil-business, right? And we make our own business. Jiġifieri, daw għandhom ħafna protezzjoni ta' gvern, aħna m'għandniex bżonn protezzjoni ta' gvern. All right? L-ekonomija sejjer tajba, merba bih, u imma hemm min mhux sejjer tajjeb. Hemm min sejjer ħażin ħafna. U ħadd pjaċir li fil-bidu talqa għamilt is-salib u għedna talba. Jiġifieri da apparti minn obbligu kostituzzjonali li aħna nieħdu ħsieb il-gvern hawnhekk attaċċajtilkom kemm il-darba l-bibja issemmi l-obbligu tagħna biex niddefendu l-fqir, biex naqbżu l-fqir, tissemma 100 darba. L-unika ħaġa li tissemmek ta' spiss huwa Ġerusalem bħala kapitali ta' Iżrael. Ma wara dik hemm l-obbligu tagħna biex niddefendu. Jiġifieri hemm obbligu legali u morali li l-fqar aħna nipproteġu. Sur Debono, peress li għandek il-fajl option għaw, iprovam xie daċ il-pass maġġel taċ. Tanti ja kronika, għawek għandi xkora. Jena membru ta' ordin tal-kavalliri, ma taċ tisma bina, xman nħobbux il-publiċità, aħna nitlu fejm situazzjoni ta' disperazzjoni totali, fejm niset imutu bil-ġuħ. Is-sana l-oħra, importajna 36,000 tonnellata ross, li tittaddi minn komitat ta' approvazzjoni u qassabnihom il-Presidenta ta' Malta mingħajr ma tlabni aħna u nirringrazzja ħafna offrit lilna l-imħażen tagħha u l-bord nara tagħha qassabnihom fi żmien 4 tiem. All right, aħna nqasmu l-organizzat li qasmu hemm soup kitchens hemm food banks. Kien hemm dik fir-ritratt li hija s-security tal-Presidenta ġabitilna xabanis ġew huma personali biex jiġbulikel these are 20 kilo sex.
ma setaw xerfa u l-eċkora tan kienu. Ok, Mr. Debono, inkom għandkom proposti yes, biex niprofaw nikontra l-għaw il-problema tal-kera? Il-110 miljoni li semma il-gvern li ħajamel, aħna kostjajnijom. L-inna tiġina 24,000 euros to build a 50 square meter unit. Għawek għandek pjanta ta' 50 square meter unit, preparata minn perit, għandek it-3Ds ta' kif ħajkunu il-kmamar. Għawek għet najdu għanna emerġenza fej 20% tal-popolazzjoni ta' Malta edha f-pozizjon prezenti jew futuri ta' prekarjat li da' mux ħajkollom sa'qaf fuq rasom. They are being subjected the right to humiliating and inhumane treatment. Aħna bil-figura ta' 110 million nistaw nibnu 4,695 of these units. All right, jekk inti tassumi li ġo kull unit ħajkun hemm bejt lieta u erba' min nies, hawnhekk qegħdin ngħidu 20,000 people. It will take us 1 month to build every floor. Jiġifieri daw il-binjiet ta' tmien solari fi tmien xhur nistgħu intallgħu. Aħna qegħdin nappallok gvern li jieqaf mill-pjanijiet tiegħu. Daw il-postijiet kbar li qed hemm għal 330 nafi mhuwiex emergency housing. Dawn huma l-postijiet fejn ħadd iġu għal elezzjoni ħajġu l-bożużli u jgħaddukom li jekk ma tjomx wieħed minnhom mhux ħajvutalkom. Għal 50 square meters mhux ħajġi talbu. Għal 50 square meter ħana għamil living room, żewġ kmamar ta' sodda u bedroom. Iġintum ħadd iħelsu mipressjoni ħajkokkom fuqhom mis-supporters tagħkom biex tittuhom bil-fors minn daw li mhumiex bżonna xi għax bajt nara BMWs u Mercedes jiet ġol housing estates. All right? Bidem li għandu BMW Mercedes bħali m'għandux dritt ngħid jien għal housing estate. All right, minn qed jgħix xi garex taħt l-art għandu dritt għalihom. This is adequate. Jien għandu fiċċju Ġeniva. L-executives jgħixu ġo 36 square meter bedsits. Din department. 24,000 euros. 24,000 euros. Tijom li jom nibni jomlok. U għam li pena. Ta' miljon lira kol jom jek man tijom. Persona Maltija taħseb li tistassi post fissu jiswa. Ejn nsew il-markup. No, mux fissu. L-art tal-gvern. Ejn nsew il-markup. Il-markup ta' Le, għandi 35% profitaw. I see. Għax jien hekk ħanibni daw. Ħanġib il-gress mit-Ċina. Ħanġib vapur gress. Is-sement ħanġibu mill-Indja. Ħanġib vapur. Għad tiħta blat m'għandix għax mhux ħanna prepara daw m'għandhomx karozzi, dam hemm bżonn nagħmel underground parking, il-livell il-ground floor għamiltu commercial. Daw mhumiex expensive biex tibnihom u tajthom seba' piedi gallerija ma' dawra kollha dawk għandhom 40 square meters outside space, apart minn 50 square meters inside space. Unit tal-amara tmur tixtri ħant il-Windsor, 7,000 euro jiġik. Rajt, jien iġibhom isqalija, jew niftaħ fabrika Malta u nagħmla b'nofs il-prezz. Għax għandek il-mass production għawek. Imma f'perjodu ta' tmien xhur hija teknikament possibbli li solvi problema tal-housing li għal-Malta. Quantities, per eżempju, l-ispejjeż tal-meba dok inklużi wkoll. Gvern ħajċaġa lilu nifsu. Hekk tiġi. Xiex? Mhux minn but għal but ħrixtom minn hawn u ddaħħaltom minn hawn. X'differenza ħajamel għall-gvern? Tal-meba minn nies. Xiex? Ikun hemm in-nies li qegħdin jaħdmu tal-meba. Mhux hekk imbagħad inħallu nies jgħixu fil-garaxxiet. Mhux problema għalija, jien ma ngħixu garax. Jiena qed nara n-nies jgħixu fil-garaxxiet. Dina soluzzjoni pjantata trid titkosti żint jomlok. Imma fuq bażi li qed nibnu aħna, jiena 100,000 intella, 5 solari 135 square meter shell. U pressa poko tiġini 80% biex niffinixja, inkluż il-lift u kollox. U dawa square meter tħallas, għax tant square meter għandek tant bricks, għandek tant madum, għandek tant bibin. Iġi ratio ta' għamil divide. Assolutament ħrafa li daw li għadibnuma jiswaw 92,000. Da' kem 50% commission fihom. Il-kost reali huwa 50,000 per 135 square meters. U dak huwa li ħallas protu. Jina narreb da' raġuni. Għalax il-gvern għandu jħallas il-doppju li ħallas il-privat. Permettili, hu paċenzja, għadik kemet. Għadik kemet. Le, mux f-kontrat. Għed najt il-kontratur laħat, għabdu. Intom bennej għatu t-għabdu mux kontraturi? Le, għax il-bennej ħajtħallas bil-pis kont il-perit. Għet ħajina taw jina taw commissions, għet xiex? Na mux ħagġa. Kontratur mux ħak jgħamel jgħin, għamel jgħin stess. Jek jgħin t-għabbanni biex nibni, minix bennej jgħin istaj t-agent. Jgħin kontratur bħal dak. Ġibni, nqabbat il-bennej, nqabbat tal-ħadit, nqabbat tal-konkos, nqabbat tal-flaut, nqabbat dak li għamil bibin, nqabbat li għamil kontrabit, nqabbat li għamil insulation, bat għandi l-markup tiegħi. Jien ma nabiex li gvern għandu jqabbat kontratur, għandu jqabbat in-nies li qabbu l-kontratturi. Il-piecework natih lil-bennej. Ma marka, mux komisjon għattajt, u tattent mil-klim. Mux paroli, mux flus fil-buta xaħat li ma marxan til-fqar.
Jena għadnajt, jek għvern għandu fond il-limitat. Skużani, permetti li għax dawna allegazzjoni, li ma naħsibx li għandhom. Le, biznis, hija. Le, xo paċenzja. Iġvini intettajt li għanna ninjoraw il-public procurement regulations u direttivi tal-Unjoni Ewropea kif jinħarġu t-tender. Jena għadnajt, jek għvern irrit jonfu 110 miljoni u jista jibni 4,695 appartament minn flok 1,100, għadnajt li jessana namlu għek. Jena għadnajt li għahna kena deriga għabat għanna fil-Unjoni Ewropea fejl-barin ma setaw xieġu jishtru. Il-propieta li jishtru il-Maltin, kienet 140,000, 680,000. Il-ministru xismu, għaw Edward Cicluna, għallilna, Mr. Cicluna għallilna li Malta, xi 192,000 people who earn less than 50,000 euros a year. Jiġi 100, il-gbank f'selfek, erba darbiet, dak li taqla. Ma lek inti taqla 50,000, il-bank jissellef lek 200,000. Taf kemm għandi proprjetà ta' 200,000 jien għandi database ta' 10,000. Naqqas għandi tużana. Iġi l-medium entry level prices sa' huwa 200,000 għall-appartament. Iġi 192,000 workers Maltin ma jistgħux jixtru l-irħas appartamenti li għandi. Jekk inti tara l-statistics tal-NSO, il-workforce tagħna huwa 203,651 for 2017, 203,651. Jiġifieri there are only 2,000 people in Malta. Li jista' jixtru appartament ta' 200,000 Malta. Skont statistika ta' u reċenti, mhux dak li bdew jagħtu daw ta' 2013 u 15, ta' 2017-2018. Għala proposti. Hawnhekk għandek blokok ta' erba' 50 square meter. Biex anke nikkontrollaw l-għoli ta' increase supply. Il-gvern għandu l-artijiet. Gentrification għedin nitfaw n-nis li jista jisibu ġobbijiet paċi fi San Ġislem għedin nitfaw ħazabbar. Biex tinżem ħazabbar għal San Ġilja għandek 1 hour 45 minutes in rush hour. Għaxa il-nos jibdaw il-xol fi d-disa. Right? Allora ma tistax tmur fi non rush hour, tistax tmur fi rush hour. Iġivir daħaddim li għandu 40 hour week li għatment minn sijat kol-jum. Innegajt lu dritt li għala 4 hours overtime. Għaxa għandu 1 hour 45 minutes biex imur, un mux dimiġi fi ħirbas. U 1 hour 45 minutes biex jirtorna. Jekk ħedem overtime da fi ristorant, għax l-average minnu meġ 4 euro, 4.50, 4.60. Daw jisaj għala 10 euros fi sija. Ġo ristorants, għatmu kemmilek ma tara waiter Malti. Jisorbuhom il-waiters Malti. U jitum id-doppja, torna steak u jġiblek t-ġiġa. Jekk edin palissa, għarajt? Torna l-ilma u jġiblek luminata, ħadd ma jifhem xejn. Laqas bl-Ingliż, let alone bil-Malti. Il-meta titfaħħom ħażabar, aħna ħażabar xi huwa pont fis-sawt għax m'għandi ebda disrispett li ħażabar huwa ċittahom pexx wara kollox. Qed tinnegalhom id-dritt isiru nies, inti ssir nies billi taqla aktar flus. Ma tistax tibda tifaħħom il-barra, jekk hemm il-ġobbiet li ma stanġek żgira, hemm irudu jinbnew il-postijiet, hemm dik il-medda ta' Pembroke, hemm ħdej l-isptar. Daw klartijiet li uħut minnu mota għvern, jiridu jimbnaw, fej daw ma jistaw xaffordja u korrozza, they can walk. Kussini ta' uħdizet u ta' uħlaffar. Ma jesistu xaffordizet, fej għandek krizi nazjonali, dakul ma jamlu mepa jabdu bajru, u jajdu l-linja minnaw tiġijaw. Gvern għandu drittijiet speċjali, anke liġi stess, jt jomlu fej għam krizi. Aħna dinajdu krizijiet ta' nis jt jiexu fil-garaxiet, nis li jt jiġu umiljati that they are being subject to inhumane and degrading treatment. U nis li mqat ma għamlu xej ħażin. Da mhux kriminali li we punish them. All right? Iġi il-gvern għandu l-artijiet. Għandu l-artijiet, ħdej major employment centers, irid jibni next u jaqtawa di tal-kobor, f'ir li qed jgħix ġo 20 square meter garax ikun iktar minn kuntent 50 square meter apartment with two bedrooms u blamar. Nista' nassigurakom. Il-soluzzjoni hija sempliċissima. Anki l-kontratturi jistgħu jaħdmu dax-xogħol biqlieħ u joħorġu. Bħafni rħas milliet jgħajt il-gvern. Għala xaħna neħxu għakol jum di. Imma jien ma tenqabbat il-bennej biex jibni. Tal-konkos biex jiprovdi l-konkos. Carpenter biex jgħamil li bibinu twi, għax l-qasem nuż għal-aminju. Bins għalli jgħġik irħas. Uroko, solid, double glazed. Għarajt. U ċeramika nishtiħ manat minn jinċab jiporta ċeramika. U meta titkellmu kwantitajiet 110 miljon, b'nofs il-prezz iġibu xogħol. Grazzi, Sur Simon Debono, General Secretary. Tal-Federation of Estate Agents Malta tagħna l-idea tiegħu wkoll. Issa nisimgħu daqsxejn lill-alleanza kontra l-faqar. Hawn xi ħadd li jirrappreżenta.